Il-preżenza tal-kumpanija DQR f'Malta se tagħti r-reputazzjoni lil Malta bħala l-Blockchain Island. Kien qal is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri f'April li għadda, meta din il-kumpanija li fost oħrajn tispeċjalizza fin-negozju tal-blockchain fetħet l-uffiċċji tagħha f'pajjiżna bil-ħsieb li ġu impjegati mal-200 ruħ. 9 xhur wara, il-kumpanija keċċiet il-biċċa kbira tal-65 impjegat tagħha u waqfet l-operat tagħha, madwar 39 mill-impjegati huma Maltin. DQR Group wara diversi laqat kolli kelli magħhom issa qed imexxu l-head office tagħhom mill-Ġermanja ġewwa Malta. Dan ifisser li diġà jimpjegaw madwar 70 persuna ġewwa Malta, l-maġġoranza tagħhom ġejjin minn pajjiżna, però l-ħsieb huwa li jkabbru dawn is-70 persuna għal 200 f'temp ta' 6 xhur. Matul il-jum Net News ipprova jagħmel kuntatt ma' DQR fil-post fejn huma bbażati fil-Belt Valletta, iżda kien kollu għal xejn u ċar li l-uffiċini diġà żvujtaw ruhom. Tentattivi biex nilħu l-uffiċċji ta' DQR fir-Renju Unit ukoll irriżultaw fin-negattiv. Skont kummenti li tal is-sit Lavin Malta l-kap eżekuttiv ta' DQR ikkonferma li l-kumpanija ssensjat il-ħaddiema wara biss ftit xhur f'Malta. Dan kellu jsir sakemm jitħallsu djun li għandha l-kumpanija u sakemm jinstab investitur biex jieħu post dak Ġermaniż li sab ruħu f'diffikultajiet finanzjarji wara l-waqgħa drastika fil-valur fis-suq tal-Bitcoin. Fl-2017 il-Bitcoin kellha valur ta' $20,000 meta llum il-valur stmat ftit aktar minn $3,500. DQR kellha tkun strumentali sabiex tattira aktar investituri fil-Bitcoin lejn pajjiżna, iżda l-ftaħir kollu tal-gvern 9 xhur ilu kollu sfuma fix-xejn.